Min Ottubru li għadda dawk li jaspiraw li jsiru għalliema bdew ikunu offruti kors bi struttura differenti mill-Università ta' Malta. Riforma fil-kors tal-edukazzjoni waslet biex l-istudenti ma jibqgħux jisegwu kors ta' baċċellerat fl-edukazzjoni u l-PGCE u minflok jagħmlu Masters in Teaching and Learning. Id-dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni Sandro Caruana stqarmana li r-riforma fil-kors kienet pass naturali biex l-għalliema jkunu preparati għas sitwazzjonijiet li jsibu meta jibdew jgħallmu. Illum il-ġurnata ovvjament nafu li s-sistema edukattiva nbidlet, nbidlu l-iskejjel, nbidlu wkoll it-tfal, jiġifieri nbidlet is-soċjetà. Jiġifieri bil-fors ċertu affarijiet li konna biex ngħidlek nagħmluhom fih dan il-fakultà kellna naħsbu daqsxejn kif inbidluhom u kemm jista' jkun dak li aħna nagħmlu l-università ikollha wkoll rilevanza għal dak li jsir fl-iskejjel u sitwazzjonijiet li nsibu fl-iskejjel illum. Fil-waqt li studenti tal-edukazzjoni issa se jiggradwaw b'livell ta' edukazzjoni ogħla mill-passat. Hemm ħafna elementi wkoll mill-korsijiet tal-passat li aħna xorta żammejnihom fil-kors il-ġdid. Biss l-istrutturi hija differenti. L-istrutturi hija differenti anke minħabba l-fatt li dan il-kors isir wara li dak li jkun ġab first degree. Allura jekk inti se tagħlem fis-sekondarja l-argument sewwa biex forsi nagħtu eżempju ħafif, l-ewwel tispeċjalizza pereżempju fl-Ingliż biex imbagħad issir għallim tal-Ingliż billi tagħmel dan il-kors master. Il-first degree se tkun rikjesta wkoll għall-għalliema tal-primarja. Id-dekan fisser kif differenzi ewlenin tal-kors se jidhru fost oħrajn fit-taħriġ prattiku. Pereżempju waħda mid-differenzi hija li dak li jkun fl-iskola mill-bidu tas-sena akademika, ġifieri mhux jidħol teaching practice għal 6 ġimgħat sewwa u daqshekk mill-bidu tas-sena akademika dak li jkun għandu ġurnata li jkun fl-iskola, jidra tfal, jidra l-iskola wkoll jiġifieri throughout the year u mbagħad jgħallem it-tfal wara li jkun għamel żmien pjuttost twil ta' osservazzjoni. Fil-waqt li nżammu ċerti aspetti tradizzjonali daħlu wkoll suġġetti ġodda li jgħinu lill-għalliema jgħallmu klassijiet li qed jinbidlu. Għandna wkoll partijiet tal-kors fejn aħna qegħdin nidentifikaw sitwazzjonijiet li aħna nsibu fl-iskejjel, pereżempju aspetti li għandhom x'jaqsmu ma' challenging behavior, aspetti li għandhom x'jaqsmu pereżempju mal-multikulturaliżmu minħabba l-fatt li llum il-ġurnata għandna wkoll tfal li jiġu wkoll minn pajjiżi differenti. U dawna kemm jista' jkun biex ngħidlek nittakiljawhom mal-istudenti tagħna biex għall-inqas l-istudenti dawn li qed jitħarġu biex isiru għalliema la jitlu fl-iskejjel ikunu diġà biex ngħidlek daqu jkollhom idea ta' dak li se jsibu fir-realtà. Caruana ddeskriva l-kors il-ġdid bħala għodda ta' iktar mobilità l-istudenti tal-edukazzjoni u appella sabiex iktar nies jidħlu għal din il-vokazzjoni li toffri ġid imprezzabbli għall-istudenti. Fil-waqt li fakkar fl-importanza li wieħed jiftakar ir-rwol kruċjali tal-edukatur fis-soċjetà.